Kif kompla jinstema' il-ġuri kontra Stephen Caruana quddiem l-imħallef Consuelo Sherry Herrera, is-surġent Clifton Tewma li dak iż-żmien kien jaħdem mal-Mobile Squad, xed li kien mar fid-dar bħall-qormi fejn fit-19 ta' Diċembru tal-2008 seħħ il-qtil ta' Neville Baldacchino. Wasab senter fuq tavolina mara fl-art tibki flimkien ma' żewġ titfal żgħar u li l-akkużat miexi lemmu lawn fl-intrata. Is-surġent qal li raw wkoll raġel li rriżulta li kien missier il-mara tal-akkużat illi qallu dak qiegħed fuq. U meta tela fit-tarazzin sab raġel mixħut mal-art bla ħajja. Instabu wkoll skrata ġvojta. Fis-seduta xed ukoll is-surġent Christopher De Brincat li jikkonferma s-sejbit fil-post, inkluż kif ra l-vittma bla ħajja b'mobile fidu u skrataġġ fil-qrib. Kien hemm anke senter tal-kaċċa fuq il-Gradenza b'kaxxa tal-iskrataġġ ħdejh filwaqt li jittieħdet deċiżjoni sabiex it-tfal jittieħdu il-barra mid-dar. Il-każ ta' dan il-qtil imur lura 18-il sena u l-ġuri issa daħal fit-tieni jum tiegħu. Il-prosekuzzjoni qed tgħid li l-akkużat rid jiżgura li Neville Baldacchino imut u għalhekk l-azzjoni tiegħu kienet intenzjonata u premeditata. It-tieni kap tal-akkuża tgħid li l-akkużat ikkommetta d-delitt bl-użu ta' arma tan-nar. It-tielet kap ta' akkuża tgħid li l-akkużat spara arma tan-nar f'post abitat, ċoe fir-residenza fejn kienet tgħix il-familja tal-akkużat Stephen Caruana. Għal Caruana qegħdin jidhru l-avukati Gianella De Marco u Charles Merċiqa filwaqt li l-prosekuzzjoni qed titmexxa mill-avukati Francesco Refalo u Shelby Aquilina mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. L-avukati Edward Gatt u Mark Vassallo qed jidhru bħala parte ċivile għan-nom tal-vittma.